Halleluja! Nilqawkom eżis aħwa ta' Facebook, YouTube u ta' televizjoni għal dan il-messaġġ il-lejla li għandna ħankomplu nitkellmu fuq it-talim tant sabiħ u tant hemm xtomot fih fuq l-ispirtu, r-ruħ u l-ġisem. Maqbad il-Bibja fidejk miegħi u għejd it-talba miegħi. Mr. Qadis, grazzi ta' dan il-privileġġ li jiena nista' nirċievi l-kelma qaddisa tiegħek mulej ħajja mill-kelma mill-Bibja mulej Qadis. Kellimni u grazzi li ħataħdem fija b'fejqan permezz tal-kelma tiegħek u l-Ispiritu Santu. Għamel minni mulej dak li trid int u grazzi li qed tagħmilni sħiħ u komplut f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 u mbagħad ħanerġgħu dawn l-żewġ skritturi speċjalment immemorizzawhom. Dan huwa it-12 il-messaġġ fuq li inti spiritu għandek ruħ u tgħix ġo ġisem. Sadalodu u sal-bieraħ u ta' spiss xi kultant nisma' nies jgħidu hawn kont ngħidha jien ukoll. U jekk intom ħatifhmu dal-messaġġ tgħidu x'iktar f'ħajjitkom. Le mhux għall-erwieħ, le dik le tista' tgħidha għall-erwieħ, ma mhux għall-purgatorju, dak li tgħix magħhom. Għax dawk għandhom ruħ li għandha bżonn fejqan. Isimgħuni sewwa. Ta' spiss nisma' Kristjani u anke jien stess kont ngħidha qabel sakemm itallimt li jgħid imma dak kif ma basta jgħid praise the Lord dak u mbagħad tara kif jaġixxi. Jew basta dik toqgħod tolli idea u mbagħad tara kif titkellem. Kemm minnkom jgħidu l-verità, għidtuhom dawk li. U probabbli fuq żewġek stess, fuq martek stess, u fuq il-pastor stess. Sewwa. Però ħanejlkom aħwa jekk intom tifhmu dan it-tagħlim, bniedem jista' jkun ġenwinament Alla imma jaġixxi karnali. Qed tifhmu? U jista' jaġixxi u jkun vera Alla u jista' jew tista' tkun vera mwielda minn ġdid imma qatt hemm issues li qatt m'għaddilja magħhom. Ħamorru number 1 fuq dan l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. Peress li jiena u inti tlieta f'wieħed l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 24. Skrittura li issa tallimtuha inni ngħidilkom daw l-aħħar xara fuqhom issa. Inni nirrepetilkom. U iktar ma vers 23, iktar ma tomoda, iktar dejjem joħroġ is-sugu. Ovvjament il-Bibja hija ħajja u qatt ma tista' tgħid jien nafa biżejjed. U llum tista' tifhimha u għadha jew il-ġimgħa d-dieħla tkun għaddej minn sitwazzjoni u terġa' tara revelazzjoni oħra. Vers 23 jgħidlek u Alla taslim iqaddiskom f'kollox. Kemm minnkom ma smajtu xejn mit-tagħlim li għamilt s'issa fuq dan, ma smajtu xejn l-ebda tagħlima minnhom daw, minn 12 li għamilna s'issa. Kemm minnkom ma smajtu xejn minnhom. Għanna naħseb xi tnejn min nies li qed jollu idejhom il-pejja ma jimportahomx. Alright, mela. Kemm minnkom smajtuhom kollha? Kollha? Praise God, jekk ma smajtuhomx kollha, please għamel lilek innifsek pjaċir morru simgħuhom. Għax jgħinukom ħafna. Anke meta tiġi għat-teoloġija dan huwa suġġett importanti. Għaliex meta bost Pawlu qed jirreferi għall-Ispirtu, meta f'post ieħor Pawlu qed jirreferi għall-ruħ u fejn post ieħor qed jirreferi għall-ġisem. Dan huwa post fejn qed jirreferi għalihom kollha f'post wieħed. Amen. Aħna nemmnu li fl-Iskrittura xejn mhu miktub b'kombinazzjoni. Amen. U Alla taslim iqaddiskom kollox mela Alla tal-paċi Alla taslim iqaddiskom xi tfisser juwarrabkom, jikkonsagrakom u ipoġġikom apparti. To set you apart. F'kollox u jżommkom sħaħ bla mittifsa. Dik il-kelma sħaħ bla mittifsa letteralment fisser li ma jkollok xejn nieqes fik. Bl-Ingliż nothing missing, nothing broken. Jew inkella ukoll nothing injured.
nothing injured. Mela fil-spiritu u fil-ruħ u fil-ġisem, nothing injured, xejn maqsum, xejn imkisser, xejn mxellef, xejn. Sama jiġi Sidna Ġesu Kristu. Għettilkom, ġifiri, li sal-mġġa ta' Ġesu, Alla jrid li l-Knisja tiegħu tkun mamula sħiħa. Amen. Aħna ġejna minn background, il-biċċa kbira tagħna ġejn minn background kattolku, u tallimna li Alla jinteressaħ fl-ispirtu tiegħek. U ħafna mid-drabi għamilna kollox spiritwali. Imma hemm affarijiet li huma mhux spiritwali biss, huma fil-erja tar-ruħ. Aħna bl-Ingliż ngħidu spiritual, soulish and physical. Bil-Malti spiritwali, soulish ma nafx tgħidha bil-Malti. Tar-ruħ. Ma tarruħ żewġ kelmiet, jew kella, insomma, tarruħ u fiżiku, jew fiżikali. Amen. Mela Ġesu, meta miet fuq is-salib, fdina u għamel dak kollu li għamel għat-tlieta luma fik, biex inti tkun mamul sħiħ. Amen, aħwa? Morru fil-ktib ta' Lut. Lut, kapitlu 4, skrittura li nħeġġiġkom timmemorizzawa u tomoduwa. Vers 12. Il-kelma ta' Alla hija ħajja u qawwija. Taqta' aktar minn xabla b'żewġ ixfar. Hija tinfed sa tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu. Mela mhumiex ħaġa waħda, għalkemm joperaw fl-imkien u as-saċ ma tistax tifridhom, ħantikom eżempju. Peress li għaw ħafna nuqqas tarfin u anka nuqqas talim, inkluż minn fuq il-pulpti, ħafna minn nies jaħsbu li l-ispirtu tiegħek imur il-ġenna u ruħek tmur l-infern. Le ġieli saqsuwi li di. Jiġifieri ir-ruħ u l-ispirtu huma flimkien. Issa, il-ġisem jitħassar. Il-ġisem xi darba dal-ġisem ħajmut. Sewwa, imma ukoll Alla għandu pjan għal dan ġisem u ħanaraw mill-iskrittura llum, għalkemm mhux ħanafas fuq l-erja tal-ġisem illum ħanafas fuq l-erja tar-ruħ. Għax il-biċċa l-kbira tal-problemi tal-Kristjani mhuwiex fl-ispirtu. Infatti m'għandek ikollok l-ebda problema fl-ispirtu jekk inti mweled mill-ġdid. Għax mhux l-ispirtu huwa l-problema hija r-ruħ. Dak li jgħidulu bil-Grik is-suke. Sewwa, illum jiena mara tiegħi li nirringrazzja għalija għas-support li tagħti lili u l-paċenza li tu bejja u nirringrazzja li għandha l-biża tal-Alla u ħasset tagħmel it-translation u taqdel il-ħadd tagħha minn flok tirċievi. Halleluja tu ċabċipa xi xrejla. Amen. Hija psikologa. Meta tmur għand Marjella, ħad id-dilja mar-ruħ. Marjella bħala psikologa ħassib ħafna iktar faċli tgħin fir-ruħ lil min huwa stabbilit fi Kristu. Imma l-bniedem li huwa għadu mejjed fl-ispirtu, ir-ruħ ħajkun hemm iktar diffikultà biex tgħinha. Għax imbagħad tittamela bħalma ngħidu bl-Ingliż with the arm of the flesh rather by the Spirit of God. Tifhem, huwa xogħol pjuttost tqil u temporanju. Allura jkun hemm il-problemi reoccurring. Ma meta inti tiskopri l-Kristu, issa għandek l-ispirtu tiegħek perfett, sewwa, inti issa r-ruħ tibda tikber.
Ir-ruħ li mi. Aħna r-ruħ, mela kulħadd jgħid spiritu, numa bil-Grik. Ruħ, suke, ġisem, sumo. Issa, l-ispiritu għal minu mwilet minn Alla, għal minu mwilet minn ġdid, il-spiritu tijak huwa perfett. Bla dnub, bla teba, għaddis, ġost, fl-istess pozizjoni ta' Alla nnifsu. Bl-istess natura u DNA ta' Alla nnifsu. L-ispirtu ma meta jina niġi namel dak li nsejħulu counseling, specialment mill-lat pastorali, jina meta namel counseling, mux għet namellek counseling spirituali, jina għet namellek counseling tar-ruħ. Xiġifieri, I'm helping you in the area of your soul. Issa sissa d-ma tajċin il-definition ta' soul. Is-soul hija l-area ta' l-emozzjonijiet tiegħek. Kulħadd jgħid l-emozzjonijiet. L-immaġinazzjonijiet tiegħek. Il-ħsibijiet tiegħek. Il-feelings tiegħek. Il-ħass. Mhux dak li tidgol mas-salat. Dak huma kollha parti mir-ruħ li għada trid tiġi jew kella qiegħda tiġi bl-Ingliż salvata. Jew kella biex intom nagħmlilkom daqsxejn distinzjoni, ir-ruħ qed tiġi riġuvinata. Jew kella irrestawrata. Imma l-ispirtu ma jiġix irrestawrat, l-ispirtu ma jiġix enfejjaq, l-ispirtu għala ta' wieħed ġdid kompletament. Għallem għat tifmudi, halleluja. Għalek meta per eżempju naf wieħed hekk imsejjaħ pastor li darba għalli għax Alla mhux fiżikament ifejjaqna, jfejjaqna spiritualment. Aħwa, jina u inti kull min jingħaqad ma' Kristu isir kreatura ġdida. Isir kreatura ġdida. Amen. Issa l-qadim għadda. U issa beda il-ġdid. Imma sena ftit fl-imerja. Fl-ispirtu. Fl-ispirtu sa kollu ġdid. L-ewwel Korintin 6 vers 17. Kull mina jingħaqad ma' Kristu u spiritu wieħed, spiritu wieħed. Tieni Pietru kapitlu 1 vers 4 u 5. Issa irċevejna u qed nieħdu sem min natura divina ta' Alla. Din hija too good to be true. Morru studjaw dak il-passaġġ biss. So, mela fl-ispirtu tiegħek jiena u int għandna l-istess spiritu ta' Alla, għandna l-istess DNA ta' Alla, għandna l-istess natura ta' Alla. F'dan il-ġisem għadek l-istess fil-natura tal-bniedem, għadu tal-art, għadu tat-trapp. Amen, għalhekk tittaħslu, tfarfru u tiġi l-fellowship u ntik service. Amen. Alleluja. Bħal ma l-karozza tittatija service, intom tiġu tieħdu service. Ħalli il-magna ma tissizjax u l-karozza tibqa' għaddejja s-suq smooth. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Il-kelma l-issa ismaw, vers 12, il-kelma tal-la hija ħajja u hija qawwija, taqta aktar minn xabla b'żewġ tixfar. Hija tinfed, tifret minn xulxin ir-ruħ u l-ispirtu u l-ġogi u l-mudullun. U tarbel, għarax tagħmel il-kelma, tarbel il-ħsibiet u l-femiet tal-qalb. Il-moħkom hawn, illum ħanamlu highlight ieħor. Fejn huma l-ħsibiet u l-femiet? Fejn huma ħsibiet?
fir-ruħ. All right, inti jekk tmur għand tabib jew xjentist jgħidlek dan l-moħħ. Bl-Ingliż nippreferija għax hemm differenza għandek you have the mind and you have the brain. This is the brain, but this is not the mind. The mind is still here. It's part of your soul. The mind is the part of your soul. The brain is here. My brain is very high. All right? I mean, għandu brains here. Sewa, u għaw min jattieħ il-brain għalek bla moħ. Imma the mind is not here. Avolja aħna fid-dinja ktedilhom mind, hawnhekk ħajasbu. Kemm l-iskrittura tgħidlek Efesin kapitlu 4, the mind is not there. It's called the mind which is in your spirit. Issa, the soul is also part of your spirit, imma they're distinct. Ġifieri, waqt li huma ħaġa waħda, però tista' taqsamhom tnejn. Bħal Trinità għal l-Missier li ben Spiritu Santu ma' ħaġa waħda, imma huma distinti. Taf minnu l-Missier, taf minnu li ben u taf minnu l-Spiritu Santu. Hekk aħna l-kelma. Il-kelma tgħinek x'tagħmel hawn, Rut kapitlu 4 vers 12, il-kelma tgħinek tinduna, tgħinek taraf, tgħinek tiddixxerni li ma parti inti minnek hija l-ispirtu u li ma parti hija ir-ruħ. Il-ġisem kulħadd jaf. All right? Allura ir-ruħ meta jiena naġixxi skont l-emozzjoni, skont il-feelings, skont l-immaġinazzjonijiet, skont idejat, dik hija parti minn ruħ. Issa dik hija l-parti li qed tiġi reġuvinata, restaurata. Ġifieri, isimgħuni di. Issa hawnhekk ħanagħmel parantesi, jekk trid emmina di u jekk ma tridx temminix. Però interessanti li bosta nies li kellhom esperjenzi tal-ġenna, kemm minnkom temmen li hawn nies bħalma il-falz u il-ġenwin. Sewwa? Hawn nies li ġenwinament kellhom esperjenzi tal-ġenna, kemm minnkom temmen għadi. Amen. U anka tal-infern, Imma nies li kellhom esperjenzi tal-ġenna ċaġa interessanti jgħidu li min kien minn matur fuq id-dinja baqa' immatur fil-ġenna. Xi tfisser? Mhux fl-ispirtu, mhux li tal-ispirtu tagħhom, għax l-ispirtu tagħhom kollha jidru bojot jiddu, imma xi ġifieri. Jiġifieri jekk kienu ma kellhomx għarfien tal-kelma talla fuq l-art, il-ġenna sadija f'parantesi. Xorta għalkemm mhix ċara fil-Bibja m'hemm xejn kontra tagħha fil-Bibja, ġifieri hija take it or leave it. Jgħidu li fil-ġenna hemm klassijiet fejn tmur titgħallem. Għalfejn hekk tmur titgħallem il-ġenna? Għaliex? Għax hemm affarijiet li dak li jkun ma jkunx itgħallimhom fuq l-art. U ħafna minnkom ħadd iġġu l-lezzjoni tiegħi, il-ġenna. Jiġifieri jekk intom taħsbu li ħadd iħilsu minni, hemm żgħar minn tafx ħadd iħilsu. Le, vera di għalu ħafna nies li kellhom esperjenzi tal-ġenna, jgħidu fil-ġenna hemm klassijiet. Issa tgħidli imma dik fil-Bibja, mejlek ma nistax insibilek ħadd isent fil-Bibja, imma laqas ma nista' tgħidli imma dik kontra l-Bibja xi ħaġa. Hija informazzjoni ekstra imma mhux kontra l-Bibja. Sewwa ġifieri take it or leave it, tuqax tibni m'hemm bżonn tibli dottrina fuqha. All right. Imma tagħmel sens. Qed tifhmu tagħmel sens. Għax inti fil-ġenna xorta ħadd tkompli titgħallem. Inti mhux issa xi ħaġa interessanti. Tiftakrux rajna l-ġimgħa l-oħra? Tiftakrux tgħid l-iskrittura fl-ewwel Ġwanni kapitlu 2 vers 20 u 21 morru hemm malaj, morru. Issa hawnhekk qed tgħidlek mela l-kelma hija li tinfet. Il-kelma hija li tgħinek tiddixxerni fejn hemm l-ispirtu, kif jopera l-ispirtu. Mela id-dinja, ismani, għad-dinja jiena u inti ruħ u ġisem. Għas-saltna walla jiena u inti spiritu, ruħ u ġisem. Għad-dinja we are dual. Għas-saltna we are triple. 3 in 1.
Għalija tagħmel ħafna iktar sens 3-in-1 għax meta inti jekk titqabbilha jekk ma tagħmel box toħodix li ħanejt. Imma jekk titqabbilha Alla huwa Trinità. Allora kombinazzjoni li aħna wkoll 3-in-1 jekk mhux qed ngħidlek għamilha dottrina, imma it does make sense. Amen? Halleluja. Hemm ħafna affarijiet fil-Bibbja li huma tri ġieli qedtilkom, pereżempju d-donja tal-Ispirtu Santu maqsuma fi tlieta. Għandek il-mamudija, għandek tlieta. Hemm ħafna affarijiet li huma tlieta fil-Bibbja. Amen? Issa, morru qedtilkom fejn? L-ewwel Ġwanni isma' di. Li kieku inti spiritu biss, li kieku inti titwieled minn ġdid, u inti la għandek ruħ, u laqqas tgħix ġo ġisem, number one ma tkunx qed tgħix fid-dinja żgur. Għax biex tgħix fid-dinja jrid tkollok ġisem. Għalhekk jgħidulek terrestjel. Tat-terra ġej ta' din l-art. Li kieku biss kun ta' sema biss jgħidulek celestial. Imma peress li aħna celestial ġejjin imwilda mis-sema imma ngħixu ġo ġisem terrestjali għax jiena u inti fil-pjan Alla kellu li l-sema permezz tagħna fi Kristu is-sema inġibuha timmanifesta fuq l-art. Inti għalhekk il-Bibja din hija powerful għalhekk Ġesu jissejjaħ sew li bent Alla u sew bin il-bniedem. Bin Alla u bin il-bniedem. Għaliex? Bin Alla biex lill-bniedem jirrevelalu lill-Alla. Jew nkella jressaq lill-Alla lill-bniedem. U bin il-bniedem biex hu bħala bniedem jressaq il-bniedem lejn Alla. Fi Kristu jintaqgħu id-divinità perfetta ma' bniedem perfett. Issa jekk jiena u inti nimmaturaw sewwa fl-ispirtu tiġa perfetti. Iktar ma nimmaturaw fir-ruħ u dan il-ġisem ikun ikkontrollat mill-Ispirtu Santu, iktar nimmanifestaw iktar fil-ġenna fuq din l-art. Tifhmu aħwan? Halleluja. Grazzi mulej. Mela, l-ewwel Ġwanni kapitlu 2, skrittura immens sabiħa, vers 20. Intom iżda ċertu kliem meta tistudjaw l-Bibja, jew anka taqrawha ta' m'hemm bżonn tidħol fuq bil-Griku u l-Ħibru, bl-Ingliż biżżejjed. Aqrawhom b'diversi translations. Pereżempju hawnhekk qed tgħid iżdintkom għandkom dilka mill-qaddis. Dik id-dilka ġifieri għandkom unzjoni bit-Taljan, anointing bl-Ingliż, għandkom dilka mill-qaddis. U dan ta' fuq il-koll. Bil-Malti, ġifieri huwa tgħidilhom da qed ngħidilkom tiġa ta' fuq. Imma ara xi tgħid bl-Ingliż kemm hija differenti. Pereżempju ħammur fil-King James, waħda mill-iktar verżjonijiet popolari. You have an unction from the Holy One. Intom għandkom unzjoni, jew għandkom id-dilka, jew għandkom anointing mill-qaddis. Isma'wa di. And you know all things. In the Spirit, you already know all things. Issa jekk inti timxi fl-Ispirtu, timxi ħaġa waħda mal-Ispirtu Santu, mal-ewwel kif tkun tara xi ħaġa, tisma' xi ħaġa li tmur kontra l-Ispirtu Alla, mal-ewwel tibda tferfer int. Qalbek tibda tiġri. Qed tifhmu? Għadha mhix mill-Ispirtu Alla. Iktar ma tittollera dik, iktar tibda inqas tħossok ħażin. Hawnhekk fejn issa tiġi l-Iskrittura li inti issa mutajtu l-Ispirtu, naffartu. Naffart l-Ispirtu. Għalaqtlu ħalqu. Ma jekk jiena u inti nimxi fl-Ispirtu, nimxi f'xirka kontinwa mal-mulej, kif jersaq id-dnub u l-ħmieġ u l-perverżjoni ħdejja, l-Ispirtu tiegħi jrid jirremetti mal-ewwel. Jrid jirremettih il-ħmieġ.
Ftakar, inti ġo fik tiġa għandek biċċa mill-ġenna tagħmar fik. Hemm biċċa minnek issa li tasal il-ġenna ma ħad tidher xejn iktar differenti milli tidher issa. That's powerful. Hemm biċċa minnek issa tiġa li la tasal il-ġenna ma ħad tidher xejn iktar differenti milli tiġa tidher issa. Għax hija perfetta. Dak huwa l-Ispirtu. Amen. Hallelujah. Allura anke meta aħna ngħidu growing up spiritually, fil-veru sens tal-kelma teknika hija growing up soulishly. Amen. Thank you, brother. Hallelujah. Amen. Ħanorikom skrittura waħda, forsi xi wħud minnkom li għadkom ġodda, forsi kemm minnkom qed tħossu għatu good to be true di. Għaw xi ħadd tħossukom good to be true? Imma kulħadd jgħid wara jgħidlu Lord, thank you, it is true. Morru fi ktib ta' Efesin. Efesin, ħanorikom skrittura mala, di nitkellem fuq il-ruħ. Imma ħanorikom eżattament xi ħaġa, pereżempju din hija waħda mill-iskritturi li jiena nħobb ngħid fuq in-nifsi regolari. Inħeġġiġkom tgħiduha fuqkom infuskom. Fi ktib ta' Efesin, kapitlu 5, vers 17, tgħidlek tkellem lilek innifsek. Speak to yourselves. Or speak to yourselves what? Songs, hymns, and spiritual songs. Speak to yourself. Għaliex taħseb aħna ngħidu Psalm 91. Jiena ngħid lil mulej. I dwell in the secret place of the Most High God. I say to you, O Lord. I say to the Lord. Jon kella actually jon kella tgħid I say of the Lord. Jew jiena ngħid fuq il-mulej. Ġifieri ngħid li hu m'hemm bżonn ngħidlu inti kun ir-rajt tiegħi, ngħidlu grazzi li inti r-rajt tiegħi. Tifhem? U kull rajt tajjeb tibża xi nax mhux ħajtlaqa. Jekk ma ssir xi muntum jew xi meża. Ara Efesin kapitlu 4 isimgħu din l-iskrittura hija too good hija ta' barra minn hawn. Amen. Vers 24. Di iddikjara fuqek kuljum. Ħanaqraħħilkom bil-King James Version l-ewwel mbagħad naqraħħilkom bil-Malti da. Tgħidlek that you put on the new men. Women, you're a new man. Jon kella put on the new self. Taf li inti kif tara lilek nifsek mhux kif Alla jara lilek? Taf li inti tibda tagħmel l-opri tal-Alla meta inti tibda tara lilek nifsek kif jara Alla? That's powerful. Jekk inti titara l-opri tagħmel l-opri tal-Alla, tibda tara lilek nifsek kif jara lilek Alla. Mhux kif tarak il-mara, jew kif jarak ir-raġel, jew kif tarak ta' faċċata. Kif jekk inti jirnexxilek, jista' jirnexxilek għax hawn ħafna kapaċi jagħmlu għallu minn ġurnata, li inti tibda tara lilek nifsek kif jara Alla. U jekk din taqbada ma tagħmilx xi ħaġa oħra fil-komplement ta' ħajtek li Alla ma jarax fik. Amen. Amen. Don't own what God has not given you. That's powerful. Don't own what God has not given you. Has God given you sickness? Mela, why do you call it my sickness? Ħanida bil-Malti. Alla tak mart? Mela għaliex ħafna jgħidu l-marda tiegħi. L-artrite tiegħi. L-uġġieħ tiegħi. Mela għamiltu tiegħek. Don't own what God has not given you. What God has not given you is foreign to you. And very often is your enemy. Ħafna drabi jgħal-għadu tiegħek biex inti ma toħroġ mill-qoxra mill-kukun biex tkun vera l-persuna li Alla sejjaħlek u tiġa jgħidlek li int.
Alla għax għalli you're going to be holy ta' għalli you are holy. Għalli għalix għalli ħatkun righteous, għalli you are righteous. Għalli għalix għallek xi darba ħatfi għallek you are already healed. Għalli għalix inti xi darba ħassalva għallek you are already saved. Kieku nabdu għam daw l-affarijiet, nibdaw nimxu fuq l-isħab. Alleluja. Grazie Ġesu. Mela, and that you put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Ma nafx jaqbattu di, ħana raħilkom fil-New King James. New King. Thank you Lord, naħseb ma importax. Bil-Malta, ħana raħilkom bil-Malti. Waħda mill-iktar translations tiegħi favorita di fuq l-iskrittura hija NASB. U li għandkom tiġġeddu ġid fisser, issiru ġodda. Renew. Hemmhekk verse 23. Bit-tibdil spiritwali tal-fema tagħkom. U tilbsu il-bniedem il-ġdid. Tilbsu, xedtilkom li tfisser tilbes il-bniedem il-ġdid darba l-oħra? Le, ma xi tfisser put on, xi tfisser to put on. Xi tfisser to put on. Ħansaqsikom mistoqsija. Kemm minnkom intom filgħodu meta tmorru, meta toħorġu mid-dar tilbsu l-ħwejjeġ. Kollha tilbsu ħwejjeġ filgħodu qabel ma toħorġu barra? U mbagħad intom sewa il-bistu ħwejjeġ. Ġieli għalli se jkun biżball ħriġt barra rwieħed tara ma naqqas il-bisti. Għaw xi ħaġa l hekk. Ħafna Kristjani joħorġu barra rwenin. Ħafna Kristjani kuljum joħorġu barra rwenin. Xi tfisser pastor għaddi mhux qed nifhem. Moħħkom hawn. Għax kif tilbsu l-Kristu? Mela immaġina Kristu għal-ħwejjeġ imdendli fil-gwadarobba. Jekk jiena ninsa, kulħadd jgħid ninsa, nilbsu l-Kristu, ħanimxi għarwien. Xi tfisser? Jekk jiena ninsa li konxjament jien infakkar li l-nifsi min jien fi Kristu. U nibda naġixxi kif konna ġixxi qabel, imma mhux kif Alla qalli biex jiena nilbes il-Kristu għax jien issa fih magħmul qaddis u perfettu ġust. U iktar ma naġixxi, immaġina inti, ħantikom nagħmilkom marriage counseling issa kollha kemm minnkom, ma simgħu, dak kollha l-kopja. Ħassolvu l-problemi kollha ta' tagħkom. Kuljum ma żewġek ilbes il-Kristu. Ikun irid iżewġek kuljum. Kuljum ma martek ilbes il-Kristu. Kif? Kif jaġixxi Kristu magħha? Kif jaġixxi Kristu miegħu? Imma passer inti ma tafx ma minni għixta. Ma dik li inti għażil biex tiżżewweġ. Inti għażilta mhux jien għażiltilek. Inti għażiltu mhux jien għażiltulek. Għaddefmu? Isem, allura inti kuljum taf xi tfisser to put off. Ħantikom eżempju. Ġieli bl-Ingliż smajtu xi ħadd jgħid that really puts me off. Iddejjaqni. Ma rridix, ma rridx nismaħħa, ma rridix jiġbir. Xi tfisser put it off, put it on. Li jiena konxjament illum ngħid min jien fi Kristu llum. Il-mami għajt li jena ma niswa għal xej, għat muħar nexxili, dak mux Kristu, dak ninza warrit. Mela min jena kapaċi għal kollox, xej mun possibili għalija. Halleluja, jena u Kristu ħaġa waħda, nibda nilbes il-Kristu. Nilbes il-Kristu. Għalix, għax inti l-funtana, l-ilma ma joħroġ minn fuq, l-ilma joħroġ minn ġewwa. Allura l-ilma tal-ħajja li hemm ġo fik, inti tittoħorġu biex jerġa' jibda jfur minn ġo fik.
Halleluja, grazzi Ġesu. Gloria lil mulej. Ilbsu l-bniedem ġdid. Mux għat jgħidilkom siru ta' nis ġodda, għax intom tiġġa ġodda fi Kristu. Imma ilbsu ġifiri, għati attenzjoni. Put him on. Ġifiri, apply it to your life, applikaħ dak li int. Amen. Maħluq skont Alla. Maħluq skont Alla. Created in the image of God. Kif ikkreat? Just u qaddis. Bl-Ingliż. Ħanilkom kif immemorizzajta jiena skont l-NASB. I put on the new self, which in the likeness of God I have been created in righteousness and holiness of truth. So from God's perspective, God calls me holy and righteous every day. And we are what God says we are. U inti tittej dak li Alla għalli int. U iktar ma timmedita dak li Alla għalli int, inti tibda taġixxi daqs li kieku int dak li Alla għalli int. Tibda taġixxi bħalu. Il-moment li tinsa minn int, tibda taġixxi bħad-dinja. Because you've put it off. U tgħidilkom il-maġġoranza tal-problemi sew fuq hawnhekk. U sew fuq hawnhekk. U għandna ruxma ta' Kristjani karnali. Minflok jimxu fl-ispirtu vera li jpoġġu lil Kristu fuqhom, jimxu skont ir-ruħ. U r-ruħ li mhijiex imġedda, anzi ħafna drabi għadha feruta. U r-ruħ jekk timxi skont ir-ruħ ferut, tiżvija mit-triq tal-mulej. U din mhix intom għandkom bżonn tiżimgħuha pastors ġo Malta u għawdex. Għax dak li ħafna jgħidu għax Alla qal ma qallek Alla xejn, dak ruħek il-feruta qaltlek. That's why now you need your soul to be healed. Jekk il-vuċi qaltlek tagħmel xi ħaġa li mhijiex ċara fl-iskrittura, nista' nassigurak li mhux Alla qalilek. Bħalma xi kultant xi ħadd jiġi tisma' tgħid l-Ispirtu Santu qalli. Mbagħad tibda tismagħhom jitkellmu dawn mhux l-Ispirtu Santu, da għandhom l-ispirtu ta' offiża waħda nobis minn filgħodu minn saqajhom sa mneħierhom. Mimli jiena offiża, dawn mhux l-Ispirtu Santu kellimhom. U meta inti jkollok ruħek feruta, ħad tkun diffiċli biex tisma' l-Ispirtu Santu vera. Għax l-Ispirtu Santu ħajċċallenġjak biex inti l-ġisem tmut u tmur tagħmel dak li Alla qallek. U Alla ta' mħabba, Alla ta' kħanina, Alla ta' restaurazzjoni u Alla ta' rikonċiljazzjoni. U minn għandu bidnejk ħajismaw. Alleluja. Imma peress li għanna bosta li jgħixu forsi jafu xi ftit il-Bibja. Għax ħafna minnhom illum il-ġurnata naf li anke l-Bibja ħafna minnhom ma jafux. Imma rħila, għax inti mhux billi tkun taf il-Bibja, tista' tkun taf il-Bibja bil-ludi. U xorta ma tkunx taf il-Kristu. U mhux Kristu ta' fuq l-istampa, tkun taf il-taħbita tal-qalb ta' Kristu. Amen. Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela jilbsu l-bniedem il-ġdid li huwa diġà maħluq skont Alla, ġust u qaddis fil-verità. Issa ħammorru fuq ktib ta' ħammorru issa fuq ir-ruħ. Qed tieħdu piġieri żagħwa? Halleluja. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Amen. Fil-ktib ta' Mattew għandek kapitlu 12. Isimgħu interessanti. Ma nafx hekk qatt rajtuha. Aħna nafu li Ġwanni kapitlu 4 versa 24 xtajt. Alla huwa tafu għadi kemm Alla huwa mhux imħabba le. Vera huwa mħabba dik huwa Ġwanni kapitlu 4 vers 8. Alla huwa Ġwanni 4 vers 24 xiex? Alla huwa spiritu. Sa naftit, imma anke Gordon spiritu. Anke Martin spiritu. U min irid joġob il-Alla, irid jimxi fl-ispirtu mhux fir-ruħ. Imma se nafte, ir-ruħ min ħalaqa? Il-ruħ min ħalaqa?
Mhux ix-xitan ta' ħalaq arruħ. U aħna maħluqa fuq ix biha. Talla, taf li għal għandu ruħ. Għal għandu ruħ ta'. Imma ruħ talla għad ma kellha bżonn tikber. Għax Alla huwa perfett. Sewwa. Imma tinsix li aħna maħluqin fuq ix biha tieħu. Amen. Infatti din tgħidha fl-Iskrittura, pereżempju, ħana norikom Skrittura, Mattew 12. Alla għandu emozzjoni? Perfett. Għandu ħsibijiet? Perfett. Amen. Alla jħoss? Amen. Mattew kapitlu 12. 12 verse 18. Kapitlu 12 verse 18. Okay, tejtek. Ara l-għaddej tijaj li jiena ħtart. L-aziz tijaj li biħruħi titaxxa, jew taxqet. Jien inqiegħed l-ispirtu tijaj fuq. U jxandar il-ġustizzja l-ġnus. Mela Alla huwa għandu ruħ, huwa spirtu, Alla għandu ġisem. Jina inti nissejħu l-ġisem ta' Kristu. Fil-ktib tal-Luk kapitlu 10 vers 5 interessanti, il-Bibja tgħidlek Alla provda ġisem lil Ġesu. U dak il-ġisem xi darba ħanarawh ukoll fil-ġenna. Illum mhuwiex parti minn ta' dil-art għax issa ġisem glorjus. Amen. Halleluja. Anyway, ġifieri ara kif Alla huwa verament bħalna fis-sens spiritu, ruħu, ġisem. Perfett, intatt. Immisimawni, ara kemm hija powerful di. Araw kemm hi powerful di. Mela aħna fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 rajna li nitlob għalikom li f'kollox tkunu mqazza u mingħajr ma tkunu mit-tifsa, ġifieri ma jkollkom xejn nieqes, xejn mkisser, xejn maqsum, xejn. Sakemm jiġi Ġesu Kristu. Ġesu Kristu ġej. Sa Ġesu huwa perfett. Imma jrid li l-arusa tiegħu wkoll tkun perfetta. Amen. Hallelujah. Thank you Lord. Now, ħantikom eżempju li għandni kif għaddi li mill-moħħ issa. Jekk inti tmut illum fi Kristu, inti ħadd tmur il-ġenna. Però m'intix ħadd tmur tiżżewweġ għad. Kont taf? L-ewwel, ħantik eżempju. Ejna mal-mod, pereżempju, missieri miet bħal bieraħ 10? 10 snin u l-bieraħ missieri miet, iggradwa. L-ispirtu tiegħu ruħu marru l-ġenna. Sewwa? Li kieku Ġesu jiġi llum, missieri oħt Mario, x'kien jisim oħtok? Marcelli kienet parti mill-familja River of Love. Sewwa, jiġu ma' Ġesu, għax il-Bibja mhux ħajjiġi, ma jiġu waħdu, ħafna ma jaħsbu li Ġesu ġej waħdu, Ġesu ġej bil-qaddisin kollha li mietu fi Kristu ta'. Halleluja. Ġej Ġesu. U qabel ma jiżewwiġhom interessanti, il-Bibja tgħidlek ħajtihom ġisem ġdid. U tiegħna ibidlu f'ħakka taħ. U mbagħad imorru għażwieġ. Ara kif Alla vera jrid li dan il-ġisem, ir-ruħ bħal l-ispirtu ikunu intatti u ħaġa waħda. Glorja lil Mule. Amen. Glorja lilek Missi Qaddis. Ħafna mill-Kristjani joperaw anka f'ministeri tagħhom. Joperaw not spiritual, soulish. Infatti niftakar darba kont rajt ktib ta' Derek Prince ilu ta' nħeġġitkom darawh, forsi taqrawh xort ħafna minnkom as-saċ diġà bistu dak il-livell, imma xorta dejjem titalli. Fejn kien jitkellem fuq soulish prayers. Ġili smajtuhom fuq soulish prayers? Soulish prayers are not good, ta'? Spiritual prayers, għalek ta' Pawlu jgħidu tolbu tal-spirituali, mux tal-emozjonali.
u għaw min jitlob talb emozjonali, talb tar-ruħ, talb tar-raġuni, talb li ġej mill-weġat. U għalek jispiċċa, number one, minn ħatara dak it-talb tal-la iwettaq f'ħajtek. U tnikket il-Alla, għanna l-Ispirtu. Amen, għalek inti meta titlob jek titlob il-la, titlob mill-Ispirtu. Amen, halleluja, grazzi Ġesu. Meta Ġesu ġi u miet biex jisalva il-bnidem sħiħ. Il-kelma salva mhux biss tfisser li inti ma tmux l-infer, imma li inti tkun magħmul ġdid, ma jonqsok xejn, intatt, nothing broken. Halleluja. Ġesu qatt ma distingwa meta narawh Ġesu jfejjaq in-nies. Ma jgħidilhom isma' inti liema parti tinfejjaqlek l-Ispirtu? Għax dik l-iktar importanti ta' għax ir-ruħ ara mhix daqshekk importanti u l-ġisem dak peress li ħadd ħalliħaw tista' tma'. Ġesu qatt ma kien jagħmel dan id-distinzjoni. Imma llum kemm isiru distinzjonijiet fi knejjes? Aħna dan jagħmlu ta' fil-fejqan spiritwali. Tiġejja frażi falsa dik għax m'hemmx fejqan spiritwali, hemm fejqan tar-ruħ u tal-ġisem. Ma meta Ġesu jgħid intom li tinsabu imtaqlin, mhux qed jgħid għan-nisa pregnant daw. Nies imtaqlin, x'jiġifieri? Li ruħhom hija miġuwa. Ruħhom li hu miġuwa. Għalhekk Ġesu f'Mattew kapitlu 11, vers 28. Thank you, sister. Thank you, you are my new concordance. Anzi aħjar, għax inti tili qabel ma ħsibta. Amen. Fej Ġesu jgħidlek intom li tinsabu mtaqlin. Sewwa maksin. Ejja għandi u jina nserraħkom. F'liema erja tgħid hemmhekk. Għar-ruħ. Meta Ġesu f'Luqa kapitlu 4 minn vers 18 jiftaħ fil-ktib ta' Eżajja u jibda jgħid l-Ispirtu tal-Mulej huwa fuqi għax hu konsagrani biex jagħmel. Waħda minnhom xiex. Xejn jasrin, fejjaq li mjasrin. Il-mitlufin, ara aktar għax ġaħat fil-Ġesu jfejjaq il-mitlufin. Ġesu jsalva l-mitlufin. Jfejjaq li mjasrin. Dawk li ruħhom hija għada mnikta, għada miġuwa. Alleluja. Għalhekk Ġesu provda fejqan ta' pakkett sħiħ. Halleluja. Glorja l-Mulej. Ġesu illum il-ġurnata f'ħafna knejjes, ħanejd knejjes evangeliċi, pentekostali, apostoliċi, aħna knisja kristjana apostolika. Imma ħafna knejjes jippritkaw Ġesu is-Salvatur. Tajjeb. U ħafna hekk jafu bih Ġesu s-Salvatur. U tajjeb. Però taf meta Ġesu kienet jimxi fid-dinja, kienu jafu bih mhux bħala Ġesu s-Salvatur, Ġesu li jaħles, Ġesu li jfejjaq, li tmur għandu u jserħek. Allura ħafna tirċivu salvazzjoni grazzi mulej li ma jmorrux l-infern. Imma mbagħad iħalluhom fl-infern fid-dinja. Qed tifhem ħasra meta Ġesu meta l-pakkett kollu. Amen. Halleluja. Glorja lilek Missi Qaddis. Għalhekk kuġġi biex ifejjaq il-bniedem sħiħ. Vera li l-Ispirtu tagħna huwa the highest priority bla dubju. Għax jiena ġieli għedtilkom hawn nies pajjiżna li jagħmlu l-healing services u jfiqu fil-ġisem imma mbagħad ibatuhom l-infern infejqa. Għax hekk ma titwilx minn ġdid. Fl-aħħar mill-aħħar, xorta mitluf għadek. Sewwa, imma l-biċċa xogħol hija di. Mela ċertu knejjes jeżaltaw ċertu dottrina. ċertu gruppi oħra jeżaltaw ċertu dottrina fejn Alla xi darba għalek għażel. Alla jridek sħiħ fl-ispirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. Dak huwa li Alla jixraqlu li jkollu poplu perfett matur mingħajr ma tifes fl-ebda erja. Halleluja. Amen. Grazzi Ġesu. Glorja lilek Missier. Amen. Issa l-bniedem kif jiġi mfejjaq mir-ruħ? Ħanilkom xi ħaġa ħwa. Il-ġimgħa l-oħra aħna kellna healing service. Il-ħadd l-għadda kellna healing service u kellna nies li fiqu u kelli grazzi Ġesu xi ħadd mill-Kanada kadibli. Għalli passer kellek kelma inti, għalli
fejn qed xi ħadd kellu accident u weġġa' il-ħib xejdu law. Il-ħibbo. Għalli dak kontina u għalli kif rajtek bdejt titlob għalli u bdejt niklejmi għal-fejqan. Gloria l-Mulej mill-Kanada. Għalli kad nidkom aħwa, din hija barka kbira. Imma illum jiena l-nixtieq li nitlob għal-fejqan ta' ruħek. Bħalma ħana nitolbu għal-fejqan. Li ku tgħid li passer jitlob għal-fejqan tal-Ispirtu tiegħi ngħidlek irċiev il-Ġesu Kristu tfiq instantanjament. Amen. Imma il-fejqan ta' ruħek li mejerja. Għandikom aħwa. Ir-ruħ, u ħankomplu fuq għal-ġimgħa d-dieħla, ir-ruħ kif timrat. Ir-ruħ timrat, tinsiex x'għedna l-ruħi? Praise and worship tistgħu tiġu. Ir-ruħ hija l-erja tal-feelings, l-erja tal-emozzjonijiet, l-erja tal-ħsibijiet. Għaliex raġel iħobb il-Kristu ma jistax jaqlang minn moħħu l-pornografija sena ilu, senta ilu, dik x'inhi. Għax għandek ruħek għada mweġġa. It's hurting. Għazajt kal-moħra qabel l-ewwel. Feruta. Għat ruħek għada feruta. Allora ruħek għanda bżon, infatti għalix ħafna mill kristjani forsi ma jafux, mux ma jafux, forsi tal-kamp ta' tip ta' kristjani bħalna jafuha. Għalix, per esempio, jgħidu li pastor jista' kristjani kollu demonju, iva. Għalix? Għax ir-ruħ għada fi proċess ta' fejqan. Għed tifmu, jekk għandek ruħek għadek feruta, per esempio, jekk għandek eżempju. Mela l-nomon ġiet maraw li jiġu ħafna drabi u din kienet abbużata. Tifla. Sessualment. Dires lej Kristu, ġiet River of Love, ta' tħajta fil-mulej, għanda tex kemm hija kontenta, rat id-differenza, immem xi ħaġa ta' debboterija. Għad għandha ħafna uġieħ. Per eżempju, di mhux l-ewwel darba nintaqa' ma' tfajliet li per eżempju pastor ma nistax insipru ġuvni, mhux qed ngħidilkom kull single woman mħabba fek, jew kalla kull single man mħabba fek. Imma per eżempju, nara nisa per eżempju jduru minn ġuvni li ieħor ma jistgħu jissettiljaw imkien, jew kella ġuvni ma jistax jissettilja mal-ebda mara. Għaliex? Mhix ikraħ jew mhix kera, għaliex? Għax hemm il-feriti fir-ruħ. Għaliex il-feriti? Jista' jkun li dit tifla rat il-lomma u l-mistiera jagħtu daqs kelbu qattus u ma tistax tidentifika ma' raġel del-mara. Mhux għax bil-forsi tmur lesbjana ta' għalkemm hemm min jispiċċaw kollu kollek. Sewwa, imma ma tistax, hemm xi ħaġa tibblokja u hemm dik il-weġġa. U l-mulej jgħidlek li għar-ruħ hemm il-fejqan. Ovvjament inti tikber in your mind, per eżempju, ir-ruħ tagħna tiġi feruta b'żewġ affarijiet prattikament. Bil-weġġat tal-ħajja u bid-dnub. Isimgħuni eżis aħwa. Meta jiena u inti nagħmlu dnub, jew nkella nibqgħu ngħixu f'ċertu dnub, inti mhux biss qed tidneb, inti qed tferi lil ruħek. Jiena u inti ma ġejniex maħluqa biex nidimbu ta'. Speċjalment issa li jenna mwieled minn ġdid. Ma ġejtx maħluq biex jiena dnub jirbaħni u jelibni. Jekk inti ħadħalli dnub jelbek, kull darba qed tferi lil ruħek. U inti kull darba titterġa' tgħaddi minn proċess ta' fejqan. Qed tifhmu? Jiena Alla jaħfillek. Anzi, that is beyond question. Diġà anti kieku ngħidlek diġà ħafillek dnubetek kollha. Imma inti meta tibda tappropria, il-kelma bil-Malti tappropria ma tantx eżisti, bil-Ingliż jgħid appropriate. Inti tibda tara l-fejqan, mela tfiq, number one, bil-kelma. Ġwan, ġagbu, morru għaj, ġagbu, morru għara, ma għanorikom dil-kelma, ma laj, morru għaj. ħanorilkom di qabel ma nispiċċa. Ħana tolbu fl-imkien issa stess. Jekk inti għaddejt minn trauma f'ħajtek u inti Kristjan, jista' jkun għandek bżonn fejqan fir-ruħ tiegħek. Jekk inti ġejt abbużat, jew ġejt abbandonat, jew ġejt irriġettat, jew ġejt bullied. Jien naf xi ħadd li pereżempju pastor kien qalli biex nitlob miegħu, qalli għax iħossu li kellu trauma fuq ħajtu meta xi ħadd tażiż fil-familja tiegħu mietlu. Ġagbu kapitlu 1, vers 21, nisimgħu xi tajt.
كيف يصير الفيقان؟ ملا انت لكم ساعة ترتشيفوا الكلمة. و believe it or not الكلمة اللي ترتشيفوا تفيقكم. فيرس 21 تيتك اش بني فيرس 21 نخوا لك من فوقكم. ملا الاول قال لكم البسوا الكريستو. اسا تيجي لكم انزعوا مش literalmente بليز هذا ما يزاروي. نخوا لك من فوقكم كل ما هو منجس انزا الذنوب الخزن انزا. علاش؟ عشان تفري لك روحك اتفريك اخوة لين نزوم لنزيتا كونتر اختي او كونتر هي اتفريك. لينا ما نغفرش اتفريك. لينا نزوم فيزا اتفريك. هللويا. نخوى لك من فوقكم كل ما هو منجس وفوق وكل فضال تحزن والقوا الكلمة خلوة. القوا بالخلوة سوري القوا بالخلوة الكلمة الله محاولة فيكم لتستا السلفالكم روحكم. السلفالك روحك هي الكلمة اللي تفسر لترستورالك تفيقلك روحك. نحب نيدا سالمي 23 فيرس 3. The Lord restores my soul. He doesn't restore your spirit. He gave you a brand new one. تاكو يا جديد. قول لهم او منكم انتم اسمعوا نحن شي حاجه اخرى. انت دايلي بريزمبيونا بريزمبيو مورتان تشورتي مورتان ديكلي تقرا الكارتي وwhatever. يو داك لفايت اتفاروك داك لفايت فاروك في الروح. ياك انت بريزمبيو مسيرك اباندوناك ديك فريتا والفريتي ياك ما تقعدش اتنت وما ماجنت الديموني بيش مبات ديك الوجه يصير اوبراسيوني. ولكن انت اكتر ما تكبر في كريستو تلبس المننت في كريستو كل يوم اكتر روحك تفيق. اكتر روحك تفيق. تفهم؟ اريدوا تتعلموا انتم ليه انت كيف تتكلم مياك نفسك. تتكلم الكلمة فوقك نفسك عشان بارت من الفيقان التجديد تياك. خما منكم تيجي باستر ين عند بزون فيقان في الروح. قولي ديكم هتسموا ليه ين تفشمن كلك منكم بلا دوبيو. الساو منكم فورسي تجايلكم تمشوا مع المولاي allora فورسي تجا السبورايتو تشيرتو ارياس في حياتكم. جلوريا المولاي. اما شكلتانت برس للروح تجي مفيقة ملا نستو نطلبوا على الفيقان تاع الروح. امين. كل حتى يقوم بالوفاء. اين طلبوا؟ نمبر 1 يا كنت اللوم ياتاوا الاول ضربه وتيلي باسترين اللوم نشئنات هايتي للجسو. اسمعوني من نار الجسو ما تستطيع شيء من ده. الاول تدور لي جسو عشان الفيقان من بات ما يجيش من برا يجي من جوا على برا وجسو من جوا جوفيك يبدا يفيق لك روحه. امان. يا كنت اللوم تشتي تاتي خايتك الكريستو الاول ضربه بموت جنوين وتعملوا الاول وقبل كلش خايتك اولي ديك اللوم اولي ديك او شو تشتي تاتي الكريستو 1 من اكتر 2 من اكتر تشتي تاتي خايتك المولاي اللوم خانيدكم تعملوا شي حاجه امبورتات جوا برا او انك تعملوا لينيا عملوا لينيا هناك براي كم او منكم المولاي جابكم او الليله بوستا كم هيا هناك prayer altar team امبورتات جوا رايهم بليز. ايوه هناك بليز كم قدام. هي قدام. يا كنت اللوم تتاتي خايتك الكريستو اي هناك قدام بليز كم. ايوه هللويا. اللوم ختاملوا عزلة باش تاتي خايتك الكريستو. ليك يكون هيدكم اللوم هنزوجكم مين شي تفسر خاتتزوج الجسوم
lesta titżewweġ il-Ġesu. Ġifieri mhux Ġesu nice to meet you. Le, Ġesu jiena għal warajk. Qed tifhmu? Jekk tittara l-ħajtek tiġi trasformata, jekk tittara qalbek tiġi mfejqa, l-weġa' tiegħek jitilqu, jekk hemm magħmula jaħdem fihek jitkisser, jekk hemm saħħa taħdem kontra tiegħek tiġi mfarka bil-qawwa ta' Ġesu Kristu, jekk għamilt 1100 miljun dunub u wieħed jiġu kollha maħfura, daqsik jkun qatt m'għamilt xejn. Amen. Ġesu iħobbok. Amen. Għamil ċamilt illum qiegħda. Ħanitolbu kulħadd jgħid talba warajja, jekk inti tara da fuq YouTube, jew Facebook, jew televiżjoni, qegħdi talba warajja, kulħadd jgħid talba warajja, poġġu jdejkom fuq qalbkom, għalqu jdejkom. Għalqu għajnejkom u qegħdi talba warajja, jgħidlu Mister Qaddejs. Grazzi tal-imħabba li inti għandek għalija. Illum naraf li għandi bżonnok mulej. Ħafna iktar minn qatt qabel. Ġesu, int biss tista' salvani. Inbis tfejjaqni mulej. Għandi bżonnok f'ħajti. Mhux għallum biss, imma l-kumplament ta' ħajti. U għall-eternità. Aħfilli mulej. Aħfilli nubieti. U għajja f'qalbi. Poġġi fuq it-tron ta' ħajti. Jina nindem minn nubieti. U ngħidlek minn qalbi. Inti l-mulej tiegħi u inti Alla tiegħi. Ejja u rrenja f'ħajti mulej u salvani. Fl-ispirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. Min qalbek u minn fommok jgħidulu l-Ġesu s-sasas, minn fommok jgħidu l-Ġesu, natik qalbi, natik ruħi u nofrilek ġismi. Biex inkun tempju ħaj tal-preżenza tiegħek u tal-Ispiritu Santu. Grazzi mulej. Nati glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Issa jiena ħanejt talba wkoll ma' dawk tal-YouTube, jekk inti jew tat-televiżjoni jekk keddi talba miegħi, illum inti llum salvat, illum inti mwildi minn ġdid. Nubietek kollha ġew maħfura, kollha issa. U ismek ġi miktub fil-ktib tal-ħajja. Missa ħanitolbu ma'kom ħalli l-mulej faqkom bruħkom. Poġġi dek fuq qalbek. Għaw minnkom kontu abbużati, irreġettati, ibbulijati. Il-mulej biss jaf miex xaddej. Pero l-mulej jrid ifejqlek qalbek. Amen. Edi talba ħanitolbu għalik u inti ukoll dit-talba miegħi wkoll. Illum mulej qaddis. Illum inti s-sit u s-salvatur tiegħi. U nitolbok tfejjaq li ruħi. Min traumi, min biżat, abbużi li jinsofrejt. Imlini issa stess bl-Ispirtu Qaddis tiegħek. Unvadini bil-preżenza ħelwa u qawwija u glorjuża tiegħek issa stess. Nirċivi mulej issa stess il-fejqan tiegħek mulej. U millum il-qoddim nejt le l-demonju, nejt le l-waġat, nejt le għal-ħajja passata u nejt iva għalik Ġesu. Irrid ħajja ġdida mulej. Grazzi ta' dan, grazzi tal-fejqan tiegħek li qed fejjaqni issa stess. Nadi glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Għal dawk li intom fuq YouTube għed taraw dan jew televizjoni, nħeġġkom jew inta għamana kull nar ta' 4 u 7 fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. God bless you.